b'1200 vot, Marco Bonnici ġie elett President tal-Union tal-Għalliema l-MUT. Bonnici rebaħ din l-elezzjoni b'vantaġġ ta' 6 voti biss fuq Franklin Barbara, dan f'kampanja elettorali ta' madwar 3 xhur minn l-aktar missielta bejn iż-żewġ kontestanti. Fl-ewwel jum ta' ħidma tiegħu Marco Bonnici li fl-aħħar snin kien jokkupa l-kariga ta' Viċi President anzjan tal-MUT, tkellem dwar il-viżjoni tiegħu. Fosthom li membri tal-MUT jkunu aktar attivi f'din il-Union. In-nuqqas ta' partiċipazzjoni kien evidenti wkoll f'din l-elezzjoni, hekk kif mis-6,000 membru eleġibbli li ivvutaw biss 2,394 membru. Irdu naħdmu biex kemm jista' jkun qrib l-edukaturi, irdu naħdmu biex huma jipparteċipaw. Xi ħaġa li għamilt jiena flimkien ovvjament ma' sħabi li kienu qed jgħinuni huwa li għamilna ħafna visits fl-iskejjel matul il-kampanja ġifieri. Dorna l-aħħar figura kienet il fuq minn skola jew inkella ċentru. Dan huwa eżerċizzju li rridu nerġgħu nagħmluh. Urdu nibqgħu nagħmluh matul il-leġislatura kollha. Ġifieri naraw li matul it-3 snin li ġejjin nibqgħu fl-iskejjel, nibqgħu viċin il-membri. Waħda mill-proposti li għamel Marco Bonnici kienet li fih dan l-MUT tinħoloq fondazzjoni li tieħu ħsieb l-aspett professjonali biex kull ma jmur l-MUT tgħin lill-edukaturi. Il-President il-ġdid tal-MUT fisser kif sfida ewlenija li l-MUT trid tindirizza hija nuqqas ta' studenti li qed jażlu li jaħdmu bħala għalliema. Is-sena li għaddiet mill-Università ta' Malta gradwaw biss mal-MUT tal-għalliem. Bonnici spjega kif allegat każijiet u inċidenti fl-iskejjel qed iwasslu biex persuni jibżgħu jaħdmu f'dan il-qasam. Faċilment ħajkunu influenzati minn dis-sitwazzjoni u jażlu li jew jitilqu mill-professjoni jew kellha ma jidħlux. Jiġifieri irdu nagħmlu anke kampanja intensiva b'tali mod li nuru s-sabiħ tal-professjoni. Hemm ħafna sabiħ tal-professjoni u m'għandux ikunu dawn l-inċidenti iż-żgħar li huma korroħ li jagħmlu daqshekk impatt. Fost ħidma imminenti li trid issir fil-ġimgħat li ġejjin u negozjar tal-ftehim kollettiv għal ħaddiema settorali li jaħdmu fi skel primarji u sekondarji tal-Gvern, post-sekondarji, l-ITS, l-MCAST u għall-iskejjel indipendenti. Ħankun qegħdin nħarsu titjib lejn titjib. Dak huwa l-aħħar tagħna, titjib fis-servizz li jġib miegħu però titjib fil-kundizzjonijiet. Ġifieri aħna qegħdin naraw li jekk inti trid toffri l-aħjar servizz lill-istudenti bil-komplikazzjonijiet kollha li għandna madwarna u bil-challenges inside madwarna, rridu nagħtu l-aħjar pakkett lill-edukaturi kollha. Il-President il-ġdid tal-Union tal-Għalliema Marco Bonnici qal li hu se jfittex li jaħdem ma' kulħadd sabiex l-MUT tkompli tiddefendi lill-edukaturi u tkompli ssaħħaħ din il-professjoni. Kien hemm kontestazzjoni u once li għaddi dik il-kontestazzjoni għandu jkun hemm lealtà li tmexxija ġdida li jintażlet ġifieri. Jiena diġà l-bieraħ stess kellmuni u membri li ddikjaraw għal ħares aħna ma tajniex l-appoġġ fil-elezzjoni, però aħna issa qegħdin warajk għax inti effettivament ħadd tkun qed tmexxi din il-Union.